Wara li fil-ġimgħat li għaddew testa tħaffir u tnifdet il-mina l-ġdida tal-Imrieħel Underpass Project, l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta bdiet tella l-ħitan ta' din il-mina li tkun qed taqqa' triq l-imdina mal-bypass l-Imrieħel. L-Aġenzija qed tippjana li din il-mina se tkun qiegħda tinfetaħ fis-sajf li ġej. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta spjega li fuq il-post diġà tpoġġew aktar minn 75 pannella tal-konkos li se jiffurmaw il-ħitan tal-mina. Ix-xogħol ta' tħaffir skavar lest kollu issa u anki bħala pannelli qegħdin impoġġu anki bħalissa wkoll il-ħitan biex niftehmu daw għandna diġà kwart minnhom li qegħdin f'posthom. Imma tajjeb ukoll li nsemmu li propju anki llum bdejna dawk li marraneb li waħda minnhom tniżlek għal ġalmina u l-oħra terġa' toħorġok minn ġalmina. Il-Kap Eżekuttiv spjega li din il-mina ġdida li hija magħmula minn żewġ korsiji u twila 60 metru se tifforma parti mill-junction ta' roundabouts il-ġdida flok is-sistema ta' traffic lights li kien hemm qabel salib it-toroq bejn ħall-Balzan, Birkirkara u l-Imrieħel. Huwa spjega li permezz din il-mina l-andament prinċipali tat-traffiku li minn triq l-imdina f'ħall-Balzan ikun sejjer lejn il-bypass l-Imrieħel se jinfired mal-bqija tat-traffiku li jaqsem kontra xulxin f'din il-junction. Central Link taqqat propju ma dak li huwa l-Imrieħel Bypass. Allura aħna l-Imrieħel Bypass qed narawh bħala proġett ieħor, imma allura se tkun qed tejjeb u anke tiffaċilita għal dak li hija l-Imrieħel l-antika għal bypass tal-Imrieħel u anke għal ħattart. Billi se jnaqqas ta' ammont ta' vetturi u l-veloċità tas-sewqan dejn ir-roundabout il-ġdida, l-Imrieħel Underpass Project se jippermetti wkoll l-introduzzjoni ta' punti taqsim aktar sikuri għal dawk li jivvjaġġaw bil-mixi jew bir-rota billi se jipprovdilhom rotta li taqqad Birkirkara l-Imrieħel u ħall-Balzan ma' triq rurali li twassal ħal Żebbuġ u ħall-Qormi.